Fil-campsite fejn Tuffieħa ingħata bidu għall-IUSY Festival, festival internazzjonali għaż-żgħażagħ soċjalisti u soċjal-demokratiċi minn madwar id-dinja. Tkellimna ma' volontira żgħażagħ Maltin li qed jgħinu biex jagħmlu dan il-festival suċċess. L-eċitament fost dawn iż-żgħażagħ ma jonqos. Nistenna ħafna entużjażmu, ħafna ġimgħat u xhur għaddejjin. Jiena nistenna li jkunu ħafna gost, ferħu. It's an experience ta' darbu, tipo, it's not a festival to be missed too. Ħajkollna opinjoni differenti, temi differenti, fuq topics differenti biex il-koll naqsmu bejnietna ħsibijiet, nitalmu minn xulxin u naraw anki way forward f'ċertu topics. Niko Abela, iż-żagħżugħ li flimkien ma' missieru qed jieħu ħsieb l-armar tat-tinet, spjega kif jinbnew dawn it-tinet. Inti importanti l-ewwel li tarma l-iner sew, tippeggjaħ at the main points tal-tent. Kif tippeggja l-iner u mbagħad inti titfa' il-fly sheet on the inner tent u torbot mal-art importanti li tistira għax inti jekk ma tistirax il-kamp u jkun ix-xita jew n-nida jimis mal-iner fly sheet u mbagħad jixxarb minn ġewwa l-avolju 100% waterproof. Intant it-tlieta filgħaxija is-Sinjura Michelle Muscat żaret il-campsite biex tiltaqa' mal-voluntiera. Hemmhekk hija fakret l-importanza tal-partiċipazzjoni taż-żgħażagħ f'attivitajiet bħal dawn. Tkellmet ukoll dwar ir-relevanza politika ta' dan il-festival. Naħseb li din hija inizjattiva sabiħa immens fejn se tkun qed tara madwar 1000 partiċipant ġejjin minn madwar id-dinja kollha fejn se jkunu qegħdin hawnhekk jiddiskutu u jaraw kif il-pajjiżi ta' madwar id-dinja jistgħu jkabbru solidarjetà ta' bejniethom. U għalhekk turi lill politika għalkemm ħafna drabi hawn Malta ħafna nies jarawha b'mod forsi b'daqsxejn mod negattiv, imma fil-verità il-politika hija dik li nagħmlu aħna. Ġifieri li aħna ntejbu l-ħajja ta' dawk kollha li jgħidu jgħixu fil-pajjiżi relattivament ta' madwar id-dinja kollha.